Il-poplu irid kwalità aħjar, serjetà u responsabilità. Hekk sostna l-Ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi iżda meta mill-kliem nimxu għal fatti l-aħħar snin uraw li fil-qasam tal-bini u l-kostruzzjoni l-aġir ta' gvernijiet laburisti kienu il-bot ferm minn dan id-diskors. It-tnejn wara nofsinhar, wara 10 snin ta' gvern laburista, 10 snin ta' inċidenti f'siti ta' kostruzzjoni, 10 snin ta' traċedji u ħajjiet maħsuda, il-gvern ħabbar illi se jniedi konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzja tal-kuntratturi brabta ma' twaqqieħ, skavar u bini. Konsultazzjoni pubblika illi għandha għaddejja 6 ġimgħat. Għalaqstant, wara diversi xhur u snin ta' appelli kemm il-professjonisti fis-settur, kif ukoll mill-Partit Nazzjonalista, il-Gvern issa iddeċieda li jiftaħ konsultazzjoni sabiex jirregola is-settur. Settur il matul dawn l-10 snin jidher illi il-Gvern tilef il-kontroll tiegħu. Ġi spjegat li mill-1 ta' Ġunju sal-31 ta' Ottubru se jkun miftuħ iż-żmien sabiex jintlaqgħu l-applikazzjonijiet tal-liċenzji tal-kuntratturi u min ma jkollux din il-liċenzja mill-1 ta' Novembru mhux se jkun jista' jaħdem. Ma minkejja li s-sistema sħiħa tal-liċenzjar għandha tidħol fis-seħħ fl-1 ta' Jannar tal-2025. Il-liċenzja hija rikjesta fuq kulħadd inkluż barranin. Kumpanija jew individwi jrid ikollhom esperjenza fis-settur tal-kostruzzjoni. Birabta ma' dan kollu, NetNews staqsa lill-Ministru Zrinzo Azzopardi għalfejn dan id-dowmin kollu biex ħadu dan il-pass. U min se jerfa' responsabilità għal dan id-dowmin u jekk jaqbilx li ssir inkjesta indipendenti brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija. Iżda il-Ministru baqa' ma weġibx. Iżgħidilek Ministru, kien hemm inċident wara l-ieħor, kawża ta' tkaxkir ta' saqaj sfortunatament kien hemm inħallas ukoll bħajtu. Għalfejn dan id-dowmin kollu għadna fil-fażi ta' konsultazzjoni. Tajjeb ukoll illi nistaqsik semmejt illi l-poplu tistenna serjetà u responsabilità. Min se jerfa' responsabilità ta' dan it-tkaxkir ta' saqaj? Min se jerfa' responsabilità minn tal-Gvern? Għandi domandu hekk m'importax. Il-poplu qed illi qed jistenna s-serjetà. Jiġifieri inti taqbel illi tinfetaħ inkjesta pubblika indipendenti brabta mal-inċident traġiku li seħħ f'Korting f'Diċembru? Grazzi ħafna. Il-Gvern qed jieħu id-deċiżjonijiet. Għalaqstant, NetNews kompla insisti mal-Ministru sabiex iwieġeb fost oħrajn min se jerfa' responsabilità tkaxkir tas-saqajn tkaxkir li f'pajjiżna kien hawn minħallas għalih bħajtu. Ministru, ma weġibtnix, min se jerfa' responsabilità? Tajt il-risposta. Ma weġibtnix però, Ministru, min se jerfa' responsabilità? Il-tweġibiet tajtom fil-konferenza tal-aħbarijiet, nirringrazzja. U inti taqbel mal-inkjesta li ssir inkjesta pubblika jekk temmen il-poplu għandu jeħtieġ is-serjetà? Min naqas għandu jwieġeb u hemm l-inkjesta maġisterjali li tagħmel is-sejbin kollu meħtieġ. Ekku, min naqas għandu jwieġeb jiġifieri imma bitkaxkir tas-saqaj min naħa tal-Gvern x'għad jerfa' responsabilità x'hemm min ħallas bħajtu u mhux persuna waħda. Dan huwa gvern li jieħu deċiżjonijiet. Minħabba nuqqas ta' deċiżjonijiet. Hemm min ħallas bħajtu, Ministru. Kif? Hemm min ħallas bħajtu, Ministru. Aħna ħadna deċiżjonijiet, għandna dil-konsultazzjoni pubblika, se jkollna korp ta' regolamentazzjoni illi fuq se nsaħħu dan is-settur. Ħadd se jieħu ġifieri responsabilità. Grazzi. Francesco Catania, għal NetNews.